9 għaqdiet ambjentali fosthom flimkien għall-ambjent aħjar din l-art ħelwa u moviment graffiti ħarġu favur il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Fis-qarrija dawn l-aqdiet spjegaw li din il-mozzjoni tagħti dritt għall-ambjent nadif b'saħħtu u sostenibbli bħala dritt kostituzzjonali għal kull persuna li tgħix f'Malta u ma komplew jgħidu li l-art, l-ilma, l-arja u l-ekosistema ta' pajjiżna bekk ikunu protetti. Innutaw ukoll kif permezz ta' dan id-dritt kull persuna tkun tista' tikkontesta liġijiet li jkollhom l-intenzjoni li jeqirdu lil Malta u għawdex. Dawn l-qdiet talbu wkoll il-membri tal-Gvern biex jappoġġjaw dan l-abbozz ta' liġi mressaq mill-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar mill-aħħar se jkun taġid għal maġġoranza assoluta tal-poplu. Iżda min-naħa tagħhom il-membri tal-Gvern qed juru biċċar li mhux kommessi li jappoġġjaw din il-liġi u mhux jitkellmu konvinzjoni favur li l-ambjent isir dritt fil-Kostituzzjoni. Inti taqbel li l-ambjent ikun parti mill-Kostituzzjoni? Għana bħala Gvern ma l-ostakolaw l-ebda diskussjoni, partikolarment dak l-għandu xaqsam mal-ambjent, pero irridu nirrikonoxxu li hemm tħassib serju dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Ma naħsibx setax il-laqda qablet. Għandek diversi jaqdiet li esprimew laqda ambjentali tħassib tagħhom dwar dak li tiġi propost mill-Partit Nazzjonalista. U aħna bħala Gvern responsabbli ma nistgħux ninjoraw dawn is-sezzjoni. Għal min? Min? Wieħed ma jrid jaġġel għaliex naħseb l-emenda tal-Partit Nazzjonalista hija waħda naqra maġla. Kif qed tivvota nhar il-ħamis? Kif se tivvota l-ħamis? Kull vot li nagħmlu huwa pubbliku u inti ħajkollok kull opportunità li tara l-eżitu ta' diskussjoni parlamentari. Nafx naqbel li l-ambjent ma nagħmlux ballun politik. Ġifier kif qed tivvota l-ħamis? M'għandekx problema biex tivvota favur? Aħna bħala Gvern ma ħanoħon u l-ebda diskussjoni, aħna qegħdin hemm biex nagħmlu politika responsabbli nħares il-qudiem għal diskussjoni sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkomplu nisalvagwardjaw l-ambjent. Ħajsir vot il-ħamis ħadd tivvota favur jew kontra? Partit Nazzjonalista ilu jitloba din l-emenda. Nazzjonalisti ilu jitloba, però hemm bżonn fl-opinjoni tiegħek kemm fil-prinċipju kulħadd jaqbel l-ambjent, irridu nissalvagwardjaw, naħseb hemm bżonn iktar studju serju dwarha. Għatax il-laqda tal-ambjent li ħarġu favur. Ma mbagħad hemm oħrajn ukoll li qegħdin juru ċertu concerns. Tittaraw ukoll l-elementi marbutin ma' dak li qed jiġi propost. Bil-membri tal-Kabinett ta' Abela fl-ebda ħin ma qalu li se jivvutaw favur dan l-abbozz ta' liġi importanti li se jiġi diskuss il-ħamis.